Il-Kamra tan-Negozji Żaru Medji nediet il-kampanja tagħha marbuta mal-Black Friday, il-ġurnata li fiha ħafna stabilimenti u ħwienet joffru roħsu offerti favorevoli qabel jibda uffiċjalment ix-xiri ta' żmien il-miliet. F'konferenza tal-aħbarijiet iċ-Chamber of SMEs qalet li dan il-perjodu huwa kruċjali għan-negozji f'pajjiżna u ħeġġet lil ħwienet biex jesponu l-offerti li għandhom fuq il-platform online illi l-Kamra tal-SMEs ħolqot apposta. Il-Black Friday ġiet infissra bħala ġurnata li hija sinifikanti kemm għan-negozji u anke għall-konsumaturi. Sa issa aktar minn 100 negozju daħlu f'inizjattiva ta' Chamber of SMEs għal Black Friday, negozji li jirrappreżentaw 15 settur differenti. Intqalu ukoll li wħud mill-offerti illaħqu ma' 70% roħs. Il-ġurnata tal-Black Friday ta' fl-oriġini tagħha fis-snin 50 u bdiet fl-Istati Uniti, għalkemm fl-Ewropa dan il-kunċett żviluppa fl-aħħar 10 snin.